Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Jiena l-ena tiegħi meta nagħmel ħobża biż-żejt u mmur nikol ħdejn il-baħar jew fil-kampanja. Inti ġieli mort tiekol ġo restorant? Ħafna nies jieħdu gost ħafna joħorġu jiklu barra. Dan Tony il-kok, l-aqwa kok fir-raħal ta' Żiżi. Fir-restorant ta' Tony il-kok hawn kċina kbira, akbar mill-kċina li jkollna d-dar, għax f'din il-kċina Tony il-kok ikun irid isajjar għal ħafna nies f'daqqa. Nies li jkunu ġew jiklu fir-restorant jew dawk li ordnaw l-ikel biex jaslilhom id-dar. Ara, Żiżi tiċċempel għand Tony il-kok biex tordna l-pizza. Illejla, Żiżi u sħaba se jiklu pizza. Il-pizza ta' Tony il-kok. Hekk kif jieħu l-ordni, Tony mill-ewwel jibda jiftaħ l-aġina tal-pizza, ħalli lil Żiżi u sħaba ma jħallihomx bil-ġuħ. Iżid it-salza tat-tadam u jibda jżid l-ingredjenti l-oħra wkoll. Ara, fuq din il-pizza, Tony il-kok qed iżid il-faqqieħ. U fuq din qed iżid il-biċċiet taż-żebbuġ u t-tadam. U issa qed jitfa' biċċiet tal-bżar aħdar u basal ukoll. Fuq l-aħħar pizza, Tony ħalli salsa biss. Din il-pizza se tkun bit-salsa u l-ġobon biss. Tony il-kok qed iżid il-ġobon fuq il-pizza. U issa il-pizza għal ġol forn. Ġaħet fuq il-pizza? Il-pizza lesta. Tony il-kok joħroġ il-pizza minn ġol forn u jpoġġiha fil-kaxxa tal-pizza. Minn hawn issa l-pizza se titlaqa għal Żiżi u sħaba. Ġeneralment, ħafna mill-ikel nikluh id-dar. Imma xi kultant noħorġu u mmorru niklu ġo restorant. Meta mmorru ġo restorant, il-waiter irid l-menju u kulħadd jażel dak li jrid jiekol. Hemm ukoll min jażel li jordna l-ikel u jitwassallu d-dar. Jew inkella jmur għalih u jsibu lest. Jiena l-ena tiegħi meta nordna xi pizza tajba u meta tasal id-dar naqsmuha bejnietna waqt li naraw xi film. Intom x'tippreferu? Tiklu d-dar? Tordnawh u jiġi d-dar? Jew tmorru ġo xi restorant? Restorant! Kok! Taġen! Forma! Menu! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum se